F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marija u l-erwieħ tal-familji Bonello u Gambin. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Warrab minn qudiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk b'dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' Omm ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Mikea. Ħażina lihom dawk li jfasslu l-ħsara, dawk li jsawru d-deni fuq soddithom u jagħmluh mas-sebħ filgħodu, għax idejhom għandhom is-seta. Jekk jitlebilbu għall-għelieqi jisirquhom, jekk għad-djar jaħtfuhom, jagħmlu l-vjolenza fuq raġel u daru, fuq is-sit u ġidu. Għalhekk dan jgħid il-mulej, ara, kontra din ir-razza ta' nies qed infassal ħsibijiet ta' ħsara li ma taħilsux kom minna u ma tibqgħux timxu raskom merfuqa għax ikun żmien ħażin. Dakinhar tiġu fil-sien in-nies, jannulkom għanja tal-biki u jgħidulkom aħna misruqin serqa l-aħħar, sem il-poplu tiegħu qiegħed jitqies bil-ħbula, m'hemm ħadd biex iroddulu lura. Ir-raba tagħna sar sem minn saraqna. Għalhekk, għalikom ma jkunx hemm min jixħet il-ħabel tal-qies bix-xorti fil-ġemgħa tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Għaliex mulej int hekk imbiet? Għaliex tinħeba waqt il-bżonn, fi gburitu l-ħażin il-fqir jaħqar, jaqbdu fin-nases li nasablu, flimkien, mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Il-ħażin jiftaħar bix-xewqat ta' qalbu, fir-reba tiegħu jisħet u jżeblaħ lil-mulej, fi gburitu jkasbar lil-mulej u f'xejn ma jfittxu, u Alla ma jidħolx f'ħsibijietu, flimkien, mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Saħta u dnewwa fuq fommu, għawċu ħsara fuq il-sienu, wara l-ħitan tas-sejjieħ jissajja, fil-moħbi joqtol nies blaħtija, għajnejh ifittxu lill-imsejken. Mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Intara ta' bil-ħaq l-għawċu l-ħsara u taħseb biex fidejk toħodhom, fidejk jintelaq l-imsejken tal-il-tim int sirt l-għajnuna. Mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Inhu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-Fariżej ħarġu u bdew jiftehmu bejniethom kontra Ġesu kif se jeqirduh. Ġesu sar jaf dan u telaq minn hemm. Ħafna nies marru warajh
u fejjaqhom kollha u ordnalhom bisħieħ biex ma jurux min kien biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Eżajija meta qal: Ara, il-qaddej tiegħi li jiena ħtart, il-għażiż tiegħi li bih ruħi taxqet. Jien inqiegħed l-Ispirtu tiegħi fuqu u hu jxandar il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jiksirha ma' ħadd, ma jollix leħnu u ħadd ma jisemma leħnu fil-pjazzezz. Għażba mġelġla ma jkissirjiex, mużbieħ nemnem ma jitfieħx, sa ma jwassal il-ġustizzja għar-rebħ u f'ismu jittamaw il-ġnus. Il-kelma tal-mulej. U f'ismu jittamaw il-ġnus. Dina għalina eżies. Jien f'min qiegħed impoġġi it-tama tiegħi. Fija nnifsi, fil-gbarat, fuq il-flus, fil-proprjetà. Il-problema tal-bniedem qiegħda hawn. Li ħafna drabi flok ma jpoġġi it-tama tiegħu falla, ipoġġija fih innifsu. Araw ftit il-profeta Eżajija kif jippreżenta iħabbar minn qabel il-karattru tal-mulej Ġesu. Imma nistgħu ngħidu wkoll li dan għandu jkun il-karattru ta' min ipoġġi it-tama tiegħu fil-mulej. Jien inqiegħed l-Ispirtu tiegħi fuqu. Temmnu li jiena u int permezz tal-Magħmudija irċivejna fina l-Ispirtu ta' Alla. Imma dan l-Ispirtu ta' Alla irċivejni ħal xejn jew qed inħalluh jaħdem u imexxina. San Pawl stess jagħmel dan meta huwa fl-ittri jikteb: jien ma jisħoqlix nissejjaħ apostlu għax jien għamilt minn kollox kontra Alla, għamilt minn kollox biex naqret lil Kristu. Imma mbagħad jgħid: imma fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. U jenfasizza: imma l-grazzja ta' Alla, l-Ispirtu ta' Alla fija ma safax fix-xejn. Hawnhekk issir il-bidla eżies, hawnhekk issir il-konverżjoni tagħna minn kemm jien inħalli l-Ispirtu tal-Alla jmexxini. Ma jiksira ma' ħadd, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, mużbieħ nemnem ma jitfieħx. Ipprova applika għalik dawn il-kelmiet. Ma jiksira ma' ħadd. Hemm xi nies li inti għandek xi tgħid magħhom. Hemm xi nies li inti għadek ma ħfirtilhomx. Itlob il-għajnuna ta' Alla. Itlob il-qawwa tal-Ispirtu. Ħalli wasleku. Umu bil-wifqa u nresqu it-talbit tagħna lill-Missier. Nitolbu għas-saċerdoti biex fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-maħfra jgħinu dejjem il-midinbin iħossu l-ħniena u l-imħabba ta' Alla. Nitolbu għall-gvernijiet sabiex jamministraw verament il-ġustizzja
u jaħdmu għal paċi u sliem fost l-umanità. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna l-morda biex fil-waqt li jittamaw li fil-fejqan jerfu id-batijiet tagħhom ma' dawk ta' Kristu għal ġid tal-Knisja u l-umanità. Nitolbu. Nitolbu għalina il-koll min ġbarna hawnhekk fid-dar ta' Marija biex fuq l-eżempju tagħha aħna narfu nibnu ħajjitna fuq il-kelma tal-Mulej Ġesu u npoġġu fih it-tama tagħna. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Iftħilna qalbna Mulej biex nifmu il-għoli, il-wisa u il-fond tal-imħabba tiegħek lejna. Ħankunu dejjem aktar attenti u ġenerużi lejn ħutna l-bnedmin, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' ibnek. Atina il-grazzja Mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek. Bi Kristu Siedna. Il-Mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint Mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem.
id-dem li xirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrij, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu maħkum ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kun inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jintrid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk huwa mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda kelma waħda ruħi tkun bifej. Dem ta' Thank you.
nadurawk mulej Alla tagħna. Ejjew fiskiet naduraw il-preżenza ta' Alla fina. U kull wieħed u waħda minna jinseċ innu ta' ringrazzjament u tifħir lil Alla. Nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu il-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristus Siedna. Jew ngħidu dawn it-tliet Ava Marietek nofruhom għall-morda tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieħ, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.